L-ekonomija ta' pajjiżna qiegħda tissaħħaħ u reġgħu inkisbu l-kredibilità u l-fiduċja li gvern preċedenti kien tilef mal-istituzzjonijiet Ewropej. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ġimgħa filgħodu inawgura l-uffiċini l-ġodda ta' Bank of Valletta f'House of Four Winds. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna ngħata tbassir ekonomiku pożittiv mill-Fond Monetarju Internazzjonali u aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu oħrajn. Fakkar kif id-deficit żdied taħt gvern nazzjonalista u tenna li l-gvern tiegħu naqqas id-dejn taħt il-3%. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-applikazzjonijiet li deħlin għal programm ta' ċittadinanza b'investiment fejn qal l-applikanti għandhom networks globali li huma utli għal pajjiżna. Tkellem ukoll dwar l-inċentivi bilan li ħajru aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u esprima t-tama li pajjiżna daqt jibda jara r-riżultati ta' dan fl-ekonomija tal-pajjiż. Dwar il-Bank of Valletta li ħaddem 1600 persuna, il-Prim Ministru qal li dan il-bank għandu żvilupp importanti għall-ekonomija tal-pajjiż. Sostna li fi żmien li ġej il-bank se jiffaċċja sfidi kbar fosthom l-analiżi mill-Bank Ċentrali Ewropew li se tiddetermina l-kwalità tas-self tal-bank. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta John Cassar-White tkellem ukoll mod pożittiv dwar il-prospetti tal-ekonomija Maltija. Cassar-White tenna l-importanza tal-istrateġija ġdida dwar l-enerġija li se tissigura investiment ġdid fl-infrastruttura ta' pajjiżna filwaqt li toffri provvista affidabbli u raġonevoli lin-negozji Maltin. Dwar il-Bank of Valletta Cassar-White qal li fil-futur qarib se jiffaċċja sfidi kbar bl-iktar sfida ewlenija tkun l-investiment fis-sistema tal-infrastruttura tat-teknoloġija informatika li se tkun qed tiġi aġġornata.